Għis-senjurin s-semmilkom nil-akom għal-programmi ħor ta' flusek. Fil-programm tal l-lum ser nibdew bil-nitkelmu fuq t-faddil regolari u fit-tini parti tal-programm un-bad kelmu dwar l-andament tas-suq lokali għasċar t-ottubru. iż żewġ mis-sidna ta' l-lum u ma' David Paceros u Claire Falzon. s sabiex nitkelmu ma' Claire Falzon dwar t-faddil. Claire, n-semmilek u nil-akal-programm. Kler, itfaddil, suġġet, nitkelmu sikwit fuq u ġanituri li fuq jgħajdu li t-faddil, zazah jitkelmu fuq tfaddil ħabba forsi jifaddlu għal xie karotza, għal xie saffar għal għaddar għal għal huwa għal topiku għal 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 importanti li għal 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 li għal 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 dak li għal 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 ta' kull għal għal irridu nippreparaw bil nipreparaw billin u b-mot regolari għalli liġin juġda' l-spies inkunu nistaw un Issa Is-sab, emmeta, em emmeta persuna għanda eh, tibda taħseb biex tibda tfaddal? faddal Il Il-resposta ja' sempliċi, kemm jista' jkun kmini. Mm. Il-raġuni li-meta bnidem jibda' iġemma kmini u b-mot regolari is-sir-drawa. Allura għura s-sir xaħġa, awtomatika automatika li-bnidem Automatikament ħajtisma jina it-faddilu għappartim il-budgeting tijaj. Awnek forsi tuħroċ l-importanza, anka fl-opinjoni tijaj li t-fall jina tal pocket money, dejem addattat skont l-etataħħom. Għalix meta dawn jieġu biex jiddeċiedu nixtri nixtridan il-lapes li oġobni, jow kella nixtridan il-pakket helu, Daw jibdaw jindunaw li jek xtara uġet ma jistax ixtridan liħor. U emmek ikun wet jitalmu il-valur tal-flus. Dinja xaħġa li ħajġurruwa meta jikbru u meta ikun wet jadmu għamont ħafna jikbar ta' flus għax ikun jirċivu l-paga. U s u xek. Mem lebda tubi dwar l-importanza ta' tfaddil u tajjeb li wieħed jibda din id-drawa kmini kifet ta' id-najnti. Imma, xandu jkun l-ammont li persuna per eżempju, tibda biex tinvesti investi ħafna nissi għajdu, per eżempju, le biex t-investi somma kbira, per eżempju, imma forsi ta' id-naftit li. Ara, l-importanti, dani varja ħafna skont iċ-ċirkostanzi ta' kull persuna individuali, ġifiri, miex tkun risposta li ħatolqot il-kull Pero meta jinti tiġi t twarra pil-flus u t fuq tul ta' zmien, emmek jitħol l-element ta' li jinti tista istat investi L-investiment ħajġib miħaw volatilita. Volatilita etnajdu t luħunżul ta' valur em, tal l-investiment li jahna namlu. Pero li meta n-investu fuq tul ta' zmien, it-ċans huwa għalli l jħtana ħajkun ħafna ħjar. Mm -hmm. Hemm diversi metodi ta' kif wieħed jista' jinvesti kler, imma x'għandu jiddetermina jiddetermina fejn persuna għandha tinvesti. Ara, l-ewwel u qabel kollox huwa li jara li kollu likwidità adekwata. biex jekk tinqala xi spiża xi li ma konniex qed nistennew ikollna biex inkoprua. Dan jevita li forsi kollu kistarraf xi investiment forsi f'mument mhux opportun għax inti tiġi bżonn il-flus fejn iġu għall-investiment imbat elementi li jiddeterminaw fejn għan investu jinkludu, per eżempju, l-element ta' riskju li wieħed jishtiqiju. Mellet najdu isma invarjaw minn kapital protett, riskju bax u tista tibqatila għal riskju elevat. Ġaħġu ħrija t-tul zmin kem jina l li u meta ħan iġibżon il flus Et inġemma biex nishtri dar, jekwaz min qasir mux tajab li tinvesti għalix ma tafx fej l-investiment, pero fuq it-tul ta' zmin kunu sejf il-in investu. importanti uħra jgħad diversifikazzjoni. Għalix? Dem nisqufu Ekku. U, De -u, <laughs> Eku, u ha, forsi għanna tendenza li ikolna grazia maċi investiment partikolari u ninvestu ħafna fih. Pero inti qatt ma tafx u jekk ikollok kollox banda waħda jista' jagħti l-każ li jiġri xi forsi ta' natura negattiva f'dak l-investiment u allura għalek il-portafol kollu. U allura hawnhekk tidħol l-importanza tal-diversifikazzjoni. Jek na li għarsallin investitori differenti s-sib diversi, jemmin iħob ikollu somma siħam fadla u jemmin iħob jinvesti investi t iktar regolari. Ġi vantagġie me ta' persona t-investi regolarment? Mela, jem diversi skemi illi jħallu l-investitori ipoġi somma zejra mut regolari, anka najdu għana f xar Għonek jinti tkunet t parteċipa swieq Iswi il-ħajġibu maħħom volatilita, pero dan u għata vantax. Għaliex, għaliex inti muxet investi f'darba, imma t-investi kull xar, per eżempju, bi prezzijiet differenti. Jek inħarsu lejdin din il-sena, kienet karatterizzata ħafna minn volatilita sostanziali. <laughs> um, Iġivri, minn kienet jinvesti matul din il-sena b'mod regolari, dan għawda mill fat um, il-investa bi prezzijiet differenti mm -hmm. u għek tkun t-kreja medja ta' prezzijiet mm -hmm. għal-portafoll tijak. Tista' semib moġ-ġenerali xie investimenti li forsi huma aktar atrajenti minn investimenti uħrajn? Iva, specialment jeket um, inħarsu li li bnidem et-investi bi skop biex i għara pil-flus għal-meta jirtira, zgur li jem skemi li jistaw ikunu vantagġuzi aktar minn uħrajn. U għonek etnireferi b-mod partikolari għal-pensionijiet privati. Il-raġuni li fil waqt li applika dak li għadna kemedna li ti parteċipa fissu il-prezzijiet li għajkunet i varjaw, għonek min ji parteċipa eti għawdi u jibbenefika minn rifuzjoni ta' tasċa ta' 25%. Iġifiri, persona li ji parteċipa skema ta' pensjoni privata jista' jgawdi sa taxxa li tiġi lura għandu ta' 750 euro fis-sena. Qed semmi l-pensjonijiet privati, kif jaħdmu dawn l-iskemi? Mela, pensjoni privata inti tagħmilha biex ikollok pensjoni addizzjonali. U forsi wieħed jgħid imma jiena mhux ħajkolli pensjoni tal-gvern x-nambija l-pensjoni privata oħra. Jekk wieħed forsi jaħseb fil-pensjoni tal-Istat, forsi tiġiħ il-pensjoni ta' żewġ terzi. Iġi il-li meta nirtiraw, ħajkolna z terzi tal-paga ta'na meta nirtiraw. Dan huwa fattur xiftit mux għal-kollox korret, għal huwa uwa saħam sawo euro bejuħet u il-li jinti jodlok għal-pensjoni tijak. Min jaqla izziet min dal ammont dan mux iħet jitqislu għal pensjoni tijaw, kif jahdmu jekin irrit nipparteċipa f-pensjoni privata. Dawnu ma fordabli ħafna. Għalix jibdew min ammont għan katajr bajn euro fi x-xar. Għandhom ħafna flessibilta. x'qed nifmu bija, mela tista t tnaqqas il-kontribuzzjoni jittijak me ta' Il-bicċa l-gbira tal-iskemi joffru għanka l faċilita li jekġi moment li jinti ma tiċtiċt kompli tħallas b-mod temporanju jinti tista. Għalix importanti din il-flessibilta għax li li forsi baqa 30 sena, 40 sena għal-pensjoni, Tgħidina ma nafx afdal f'dan perjodu. Seek wieħed forsi. Mela din it il flessibilta li ta' fisma' jekk il-ħajja fil-ħajja ħajġri xi ħaġa u inti ma tistax tkompli tħallas tista' b'mod temporanju wqqafu ukoll. Allura dik is servi ftit ta' serħan tal moħ U meta tkun tista' taċċessa din il-pensjoni privata u kif titħallas din meta tiġi għall-pensjoni? Mela il-pensjoni privata, mix bħal pensjoni tal-istat li per eżempju nejdu isma tirtira ta' 65 sena, imma tista taċċessa meta trit bejn leta ta' 61 u 70 sena. Għri kull individu għaj id deċedi għali meta nifsu meta jgħal preferenza tijaw jgħu meta jgħal neċessita tijaw illi jgħal l il-pensjoni privata tijaw. Meta id li li nibdaniħu il benefici emmek saniħu sa 30 bħala somma sħiħa. Bħala somma kif tiddeċi 30 tal-valur tal-polza. Ok. Għanu u din mandiċa għalfejn ħallas għalla staċxa fuqa. Nħu mħi Il-kumplament ta' s-somma għati provdini pagament fi x-xar fuq tul ta' snin, fuq numru ta' snin. Grazie, ħafna kler ta', ta liqsam isam t-larfin tijak mana, Aħna għan għamlu waqfa ta' ftit minuti għal reklami jibqaw mana.